Politika nazzjonali dwar l-alkohol, promozzjoni tal-moderazzjoni fil-konsum tal-alkohol. Bħalissa din il-politika għaddejja minn konsultazzjoni pubblika plan li tattotta u tressaq metodu multidimensjonali u multisettorjali sabiex tnaqqas il-ħsara kkawżata mill-użu irresponsabbli tal-alkohol. Fistqarrija dwar il-proċess ta' din il-politika, The Sands Group qal fil-fatt sentejlu nediet kodiċi ta' prattika aġġornata għal ħwienet li jservu xorb alkoholiku fi stabilimenti. Il-politika fi azzjonijiet speċifiċi għax-xorb taħt l-età, il-konsum tal-alkohol b'mod ġenerali u sewqan taħt l-influenza tax-xorb fost l-oħrajn, speċjalment fil-jiem ta' festi li ninsabu ftit jiem biss il-bot minnu. Dawn il-linji gwida ġew infassla biex jiżguraw li l-alkohol ikun ikkonsmat b'mod responsabbli fis-soċjetà u jingħata biss lil dawk li għandhom iktar minn età legali ta' xorb alkoholiku, dik ta' 17-il sena. Intant fuq il-politika nazzjonali dwar l-alkohol, Net News prova jagħmel kuntatt mad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa biex ikonna aktar informazzjoni. Sfortunatament, ir-risposti li tawna kienu limitati e kif huma għadhom mhux informati għal kollox b'dak li qed jiġri f'din il-politika nazzjonali.